One Use iltaqa' ma' aktar żgħażagħ li qed imexxu l-kumpanija tagħhom bħala parti mill-programm tal-JA Mini Company Program. Il-programm hu mirat biex jgħin studenti jinvolvu iżjed lilhom infushom fl-intraprenditorija filwaqt li jaħdmu aktar f'tim bilan li jiġu ġenerati profitti mill-prodotti tagħhom. Aktar kmieni din il-ġimgħa fil-Junior College tkellimna ma' Mattia Grek li involuta fil-kumpanija Ziffa Maltija. Din il-kumpanija qed tbieħ fl-ixken tal-fwieħa birwejja differenti. Minkejja li ħafna l-kompetizzjoni f'dan il-qasam, Ziffa Maltija qed tpoġġi lilha nfusha f'vantaġġ kif qed iżżomm is-sostenibilità bħala waħda mill-miri tal-kumpanija. Dan billi l-ippakjar tal-prodotti hu differenti minn dak konvenzjonali u magħmul bl-idejn permezz ta' mezzi konvenzjonali fosthom bil-ganċ. Ġitna l-idea l-ewwel net li nagħmlu daw il-pouches għax aħna najsa il-lan tas-sostenibilità fejn fihom minflok noqogħdu nagħmlu kaxxi jew xi borza tal-plastik nagħmluhom f'pouches li huma sostenibbli. U barra minn hekk qed inġibu wkoll nostalġija lejn l-anzjani għaliex dawn qabel kienu jkunu iktar popolari iżda llum il-ġurnata tinqataw. U x-xogħol bl-idejn huwa xi ħaġa li għandna nibżgħu għalih. One Use tkellem ukoll ma' Zek Xkembri li jforma parti mit-tim wara l-kumpanija Cards Unite. Zek spjega magħna kif l-idea feġġet wara l-perjodu tal-COVID-19 kif is-soċjalizzazzjoni kienet limitata u ħafna kienu qed isibuha diffiċli biex kif riġna minn dan il-perjodu jerġgħu jagħmlu ħbieb. Kien lejn l-aħħar tas-sena li għaddiet li naqdu f'tim u ffurmaw kumpanija li permezz tagħha qed joħolqu karti tal-logħb li joffru mument ta' daħk u sfidi għaż-żgħażagħ. Din il-logħba li tippermetti grupp ta' ħbieb jingħaqdu f'daqqa toffri 3 livelli differenti ta' sfidi, dak faċli, medju u diffiċli. Mindu li kien hawn il-COVID kien hemm problema kbira tan-nies jikkomunikaw ma' ħaddieħor u jiena dwar personali nħobb nara ħafna public dares fuq l-internet u ġietni l-idea li nagħmel xi ħaġa bħala. Dawn il-kumpanniji flimkien ma' oħrajn se jkunu preżenti f'Marketplace nhar is-Sibt 15 ta' Marzu bejn l-10 ta' filgħodu u t-3 ta' wara nofsinhar barra l-binja tal-Parlament.